Il-Mastrudaxxi u l-ħaddieda mal-garax tal-Gvern ilhom minn Novembru jaħdmu l-barkarelli ġodda li ser jużaw il-bejjija tal-Monti fil-Belt la darba jiċċaqilqu għal triq l-ordinanza. Kollox inħadmu 75 tilar tal-ħadid kollha l-istess b'faċċata tal-Marine Plywood imżejna b'salib tal-Kavalieri. Kull min għandu permess se jkollu tilar ta' xarpiedi bit-8. It-tienet xtrawhom il-bejjija. Il-barkarelli ser jintramaw fi 18 blokka b'4 tilari kull waħda, nofshom mal-ġemb tat-Teatru Real u nofs liħor fil-parti ta' triq mal-ġemb tal-Ministeru tal-Politika Soċjali. Iċ-ċermen tal-Kumitat għat-Titjib tal-Monti, il-Perit William Lewis, qal li l-ħsieb hu li l-Monti jiċċaqlaq fi frar ma li jitneħħew l-inġenji kollha li qed jintużaw għall-bini tal-Parlament il-ġdid. Il-Perit Lewis qal li l-ħsieb fit-tul u li l-barkarelli jsiru fissu jintużaw anke meta jżarma l-Monti. Għaxet nippruvaw illi wara l-offsenar, ġifiri wara l-bejja tal-Monti, jżarmaw dawn il-barkarelli jkunu jistgħu jintużaw ukoll għal anijiet differenti. Jekk jibdew jintużaw minn artisti u artiġanat, nkunu nistgħu wkoll inqajmu l-belt fil-għaxija u anke bil-lejl. Bejjija tal-Monti li tkellmu magħna qalu li qed iħarsu l-quddiem biex ma jdumux ma jiċċaqalqu lejn id-daħla tal-belt għaliex il-bejħ fi triq il-merkanti mhux b'saħħtu. Il-Perit Lewis qal il-permess tal-bejjija tal-Monti fil-Belt se jkun validu mit-2 sal-Ħadd. Dan ifisser li nhar ta' Ħadd l-74 bejjieħ ser jerġgħu jibdew jarmaw il-Belt u mhux iktar barra ħdejn id-Dipartiment tal-Liċenzji. Id-diffikultà hi se jsir mill-50 bejjieħ oħra li jarmaw nhar ta' Ħadd iżda m'għandhomx permess matul il-ġimgħa. Slimis huwa illi nkomplu d-diskussjonijiet li ġa bdejna ma' dawk illi jarmaw il-ħadd biss biex naraw kif dawn ukoll jistgħu jiġu rilokati ġewwa l-Belt Valletta. L-unika problema li hemm u li għadna dejjem fid-diskussjonijiet magħhom minħabba illi daw li jarmaw il-ħadd barra ħafna minnhom jarmaw bil-vetturi. Issa jekk ħajtlu l-Belt daw ma jkunux jistgħu jarmaw bil-vetturi. Il-Gvern u l-Assoċjazzjoni tal-Bejja tal-Monti fil-Belt ftehmu fuq diversi kundizzjonijiet ġodda biex il-Monti jitħaddem sew, fosthom li ħadd ma joħroġ il-prodotti għall-bejħ barra il-barkarella. Il-Gvern beħsibu jirregola dan billi jimpjega market manager li se jkun qed jagħmel supervizjoni fuq iż-żamma tal-post.